Il-ġimgħa servizz pubbliku hija ġimgħa li kukoll fejn intisir ta' faħjar u tara kif naħdmu biex is-servizzi jkunu dejjem miegħek. F'sena straordinarja minħabba l-imxija tal-coronavirus se nkunu qed nirringrazzjaw lil min kien fuq quddiem f'serata ta' rikonoxximent. Se jkollna wkoll attivitajiet oħra fosthom kunċerti, konferenzi u laqgħat ma' stakeholders li se jsiru virtwalment fuq il-paġna Facebook tas-servizz pubbliku. Dan kollu mill-ġimgħa 18 sal-ġimgħa 25 ta' Settembru. Il-ġimgħa servizz pubbliku 2020 is-servizz pubbliku dejjem miegħek.